L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija li llum qed jerġa' jipponta biex jidħol fl-ogħla kariga fil-partit kompla jżid fid-doża ta' botti lejn l-avversarju tiegħu fit-tellieqa Alex Borg. L-erba' fil-għaxija quddiem il-każin nazzjonalista tal-Imqabba fejn kellu attività politika organizzata mit-tim tiegħu, Dr. Delija ġie mistoqsi minn News mod speċifiku dwar min bejnu u d-deputat Awċi qed jgħid il-verità dwar il-patt biex ma jikkontestawx lil xulxin. Mingħajr ebda tlaqliq, Delija insista li qiegħed fis-sewwa u allura awtomatikament indika li Borg qed jikdeb sfaċċatament meta ċaħad dan għal iżjed minn darba. Dr. Delija, Alex Borg ċaħad kemm il-darba li kien hemm xi ftehim bejnietkom biex ma tikkontestawx kontra xulxin. Allura x'qed tikwa dwaru llum? Inti x'għattieni u x'qalu għatajli? Inti qed illum li kien hemm ftehim bejnietkom. Għax jiena ngħid il-verità. Jiġifieri Alex Borg qed jikdeb? Qed jikdeb Alex Borg? Dan f'bott oħra li komplet tiftaħ belaħ il-konsenturi f'din it-tellieqa għall-kap, anke jekk fil-bidu qalu li se tkun waħda bejn il-ħbieb. Fil-fatt, waqt li kien jiġi intervistat fuq Timestock għal darba darbtejn, Delija qal b'mod ċar li kien hemm patt bejnu u Alex Borg biex id-deputat Awċi ma joħroġlux fin-nofs. Għamiltu xi tip ta' ftehim, gentleman's handshake jgħidilha li trid. Kemm ġib ta' ftehim isma' bħalissa jekk joħroġ wieħed minnhom m'għandux joħroġ ieħor. Iva kien hemm. Kien hemm. Għax jgħid li ma kienx hemm. Iva kien hemm. L-parti l-oħra mhijiex komda li titkellem fuq b'rispett ma naħsibx li għandi nidħol fija wisq, imma iva kien hemm ftehim. Iżda quddiem id-dikjarazzjonijiet ta' Adrian Delija u anke nies viċin tiegħu li akkużaw lill-deputat Awċi bit-tradiment lejn dak li fl-aħħar snin kien ħajta kien għalih biex jipproteġih fil-PN, Alex Borg giddeb lil Delija u insista li bejniethom qatt ma kien hemm patti. Fl-ebda mument ma ftehimtu il-punt huwa li pattijiet ma jistax